B'investiment ta' 44 miljun euro li se jwassal għal ħolqien ta' 200 impjieg ġdid, il-kumpanija Playmobil ħabbret dettalji dwar estensjoni fuq 16,000 metru kwadru li mistennija tkun lesta sa tieni kwart ta' sena d-dieħla. Investimenti li jsegwi ieħor simili s-sena li għaddiet biex xogħlijiet fuq l-espansjoni in kwistjoni mistennija jkunu lesti sal-aħħar ta' Ġunju. Dan kollu tħabbar waqt żjara li jagħmel fil-bini tal-fabrika l-ġdida l-Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat fil-31 jum tal-kampanja elettorali. Biex b'kollox, f'dawn l-aħħar sentejn, Playmobil se tkun investiet 38 miljun euro f'bini ta' fabbriki ġodda u 50 miljun euro f'makkinarju, fil-waqt li se tkun ħolqot xejn inqas minn 400 impjieg ġdid. Dan jagħmel lil Playmobil waħda mill-iżjed kumpaniji privati f'pajjiżna li timpjega ħaddiema. Il-Prim Ministru Joseph Muscat innota li investimenti bħal dawn jewgraw tajjeb għal pajjiżna għaliex juru l-fiduċja u l-konfidenza li kumpaniji internazzjonali għandhom f'Malta. Fis-sfond ta' tkabbir ekonomiku bla preċedent. Fl-istess żjara l-Prim Ministru ħabar ukoll li konsorzju bejn kumpanija Indjana u oħra Maltija sieħu fidejh il-fabbrika ta' dik li kienet Aerofarm, fl-istess waqt li jserraħ ras l-impjegati dwar xogħolhom.